Mela, good afternoon li kulħadd. Tajjeb, mela, ħanafas fuq xi ħaġa llum illi hija kruċjali. Min forsi ilu jsegwini jaf kemm nisħaq fuq l-importanza ta' għalfej why namlu li qed nagħmlu. Mela, meta inti ħad tagħmel l-exercise, mhux ħad tagħmel l-exercise tajjeb biex tgħid isma' kemm hu pjaċir nagħmel il-push-ups, kemm hu pjaċir inħaddem saqajja nagħmel l-squats. Però ir-raġuni hija illi inti minn dak li qed tagħmel tixtieq li joħroġ xi riżultat. U dar riżultat normalment ikun jew pereżempju tixtieq li tilbes sajtis iżgħar, jew tixtieq li pereżempju inti quddiem il-mera tħossok komda miegħek innifsek, forsi tħossok komda quddiem ir-raġel quddiem il-partner tiegħek, tajjeb. Forsi tajt isma' għandi numru ta' ħwejjeġ id-dar fil-gwardarobba mhux qed jiġuni, about time li dawk il-mijiet jew forsi eluf ta' ħwejjeġ li għandi mejtin literalment fil-gwardarobba nerġa' nilbishom, nixtieq ninbidel għax jiena jrid illi meta noħroġ nieħu pjaċir u mhux niġi biex nilbes xi ħaġa u nieħu qataf imsarni, tgħid Marelli, ħanerġa' noħroġ pereżempju, xi dwejjaq, aħjar kważi nibqa' d-dar, ħanbidel fil-piġama u nibqgħu relax. Kemm ħandumu dejjem relax u dejjem anka forsi sforz in-nervi niklu iktar. Number one għax qegħdin id-dar u nafu li d-dar diġà tentazzjoni minna illi nikol, tajjeb, u number two għax huwa dak li jgħidu l-escapism qed naħrab mill-fatt illi jiena mdejqa allura nikol. U dik ftakru għadejjem, mela, meta intom ħatamlu kwalunkwe exercise ikun xi jkun, kif dejjem ngħid, l-iktar ħaġa li hija komda għalikom sibu, alright? Ftakru dejjem għalfej qed tagħmlu li qed tagħmlu. Mela forsi pereżempju jdoqlok l-alarm fil-5:30 filgħodu u ħatajt ja Marelli m'għandix aptit, insa. Jew inkella tista' tgħid żomm naqra, jiena dan l-alarm għalfejn għamiltu. Jiena għamiltu għax drajt rutina issa dejjem rid imur training, jew hemm xi skopa training. Jiena għalfej qed nagħmel li qed nagħmel. Ija forsi ħabba l-bikini, ija forsi biex inkun iktar b'saħħti, ija forsi għax illum bil-kemm niflaħ nitlat taraċ u dak it-taraċ irid nitilgħu, ija forsi għax jiena għadni żgħira, però diġà qed inħossni 30 sena aktar milli jien, ija forsi għax għandi tfal jew it-tfal ta' tfal u ma nistax nilab magħhom għax naqta' nifsi mix-xejn. Ixin ir-raġuni jew raġunijiet tagħkom dejjem żommu għaf moħħkom. Għax hija dik ir-raġuni illi ħadd wassalkom biex tinbidlu, alright? L-aħrajn dak li ngħidulhom is-side effects għax it-traffic, għax l-ara u għax il-ħin u għax m'għandix ċans. Dawk ħajfixklukom. Ftakru fuq għalfej qed tagħmlu li qed tagħmlu u dak ħanaslu dejjem. Naħdmu fuq għamela, mela aqdmu biċċa karta. Mux taħsbuhom l-affarijiet biss, aqbdu biċċa karta u iktbu għalfej minn issa l-qudiem ħatieħdu l-affarijiet bis-serjetà. U bis-serjetà qed nifhem illi intom timxu daqsxejn ma' pjan, ma' struttura ta' x'se tieklu eċetera eċetera. Kif ukoll iva bis-serjetà b'mod regolari ikun hemm exercise u exercise regolari. Jiena personalment l-aqwa riżultat li nara huwa li meta n-nies ikunu qed jagħmlu xi ħaġa, xi tip ta' programm, xi tip ta' sessions ġo grupp. Tajjeb, għaliex għax inti qed kelma qabel qed kelma wara ma dak li jkun, forsi ma' sħabek stess illi issa qed ikollok waqt is-session, forsi ma' trainer tiegħek, forsi anka f'xi każijiet ikun hemm assistant trainer illi forsi anka qed titkellem magħha. U dak l-aspett, dak is-sens ta' team ħajjejn lil kulħadd biex inkomplu mexxin il qudiem. Tajjeb, mela dik nixtieq inwassilkom dil-ġimgħa. Focus kif jgħidu bl-Ingliż on the why. Ftakar u foka fuq għalfejn qed tagħmel li qed tagħmel. Għax ħanaslu u hemm ċans kbir li naslu ħafna iktar qabel milli li kieku aħna ma kellniex skop. Tajjeb, niltaqgħu jekk il-bambin irid?